Fi żmien 10 snin, ir-rata tal-istudenti li telqu mill-iskola kmieni naqsu bi 8%. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Fl-2012 ir-rata ta' dawk li telqu mill-iskola kmieni kienet ta' iżjed minn 18%, waqt li s-sena l-oħra din niżlet għal kważi 10%. Dan ifisser li r-rata ta' dawk li telqu kmieni mill-iskola, jiġifieri ta' 16-il sena f'10 snin naqset bi 8%. Minn din l-istatistika joħroġ li s-sena l-oħra ir-rata ta' dawk li telqu kmieni mill-iskola kienet l-inqas li qatt ġiet reġistrata. Dan ifisser li aktar studenti qed ikomplu jistudjaw wara li tintemm l-iskola obbligatorja, jiġifieri sas-sekondarja. Meta tqabbel ir-rata tas-sena l-oħra ma' dik tas-sena qabel, ġie rreġistrat tnaqqis ta' aktar minn 9%. Dan fil-waqt li fi statistika oħra tal-Eurostat ħareġ li f'10 snin kien hemm żieda ta' aktar minn 14% f'dawk li għandhom bejn il-25 u l-34 sena li komplew l-iskola sa livell terzjarju. Dawn l-istudenti jistudjaw fl-università, fl-MCAST u fl-ITS f'livell ta' diploma jew iżjed, jiġifieri bachelors, masters u dottorat. Is-sitwazzjoni kienet differenti sew 10 snin ilu meta t-total ta' studenti li kienu ikomplu l-iskola kien ta' ftit aktar minn 28%. Dan fil-waqt li s-sena l-oħra ir-rata ta' dawk li komplew l-iskola kienet ta' aktar minn 42%. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll li r-rata ta' pajjiżna għas-sena l-oħra taqbes il-medji tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li kienet ta' 42%. Is-sitwazzjoni ma kienx l-istess fl-2012 hekk kif ir-rata ta' pajjiżna kienet iktar baxxa mill-medji tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista ir-rata ta' Malta kienet ta' 6% iktar baxxa mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li 10 snin ilu Malta kienet sew taħt il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, fil-waqt li s-sena l-oħra pajjiżna qabeż din l-istess medja.